L-ambaxxaturi madwar id-dinja għandhom sem importanti fil-ħidma favur il-prosperità ta' pajjiżna. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela f'indirizz li għamel f'konferenza tal-ambaxxaturi Maltin. Il-Prim Ministru spjega f'pajjiżna għaddej biex ikollu viżjoni holistika għall-2050 għal l-ekonomija lokali imsejsa fuq diversi setturi fosthom anke il-kummerċ internazzjonali, il-prodott turistiku u s-servizzi bħal dawk finanzjari u tal-loġistika. Il-Prim Ministru qal issa l-oħra dawn l-oqsma komplew jissaħħu fil-kontribut tagħhom lejn il-valur miżjud nazzjonali u spjega li l-ambaxxaturi ta' pajjiżna idu jkomplu jwasslu messaġġ li Malta tibqa' miftuħa għall-kummerċ u għall-investiment barrani. Il-Prim Ministru spjega f'pajjiżna se jkompli iservi l-komunità internazzjonali bil-preżenza tal-Kunsill tal-Ewropa u li qal f'kuntest internazzjonali li qegħdin ngħixu fih irridu nifhmu li hemm sfidi differenti hawn semma il-prospett tal-paċi fosthom fil-Mediterran. Qal il-leħen ta' pajjiżna madwar id-dinja għandu jkompli jinstema' u pajjiżna jistenna l-ambaxxaturi tagħna jkomplu jagħtu dan il-kontribut importanti b'mod effettiv. Tkellem ukoll id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg li rimarka li minkejja diversi sfidi internazzjonali issa l kienet sena notevoli għal pajjiżna fix-xena globali. Id-Deputat Prim Ministru qal li issa bdew it-tħejjiet biex tiġi ppreżentata il-kandidatura ta' Malta bħala membru fil-Kunsill ta' Drittijiet tal-Bniedem bejn is-sena 2032 u l-2034. Għalli Malta qatt ma servit fuq dan il-Kunsill u din il-kandidatura turi l-impenn ta' pajjiżna għal promozzjoni u l-protezzjoni ta' drittijiet tal-bniedem.